Quddiem allegazzjonijiet ċari ta' finanzjamenti illegali u invoices folos bħala parti mill-iskema Pagi PN, il-Partit Nazzjonalista qed jgħid li ma jafx biex inhu akkużat mill-Kummissjoni Elettorali. Akkuża mhux magħrufa jgħid kapitlu bħala parti minn din il-kawża. Dan hu punt ċentrali fil-kawża kostituzzjonali li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista bit-tama li ma jkunx investigat mill-Kummissjoni Elettorali dwar ksur ċar tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Investigazzjoni għax bħala parti minn arranġament b'invoices folots negozjati kienu qed iħallsu il-paket uffiċjali għolja tal-Partit Nazzjonalista bl-ammonti ta' flejjes li għaddew ilaħqu l-mijiet teluf ta' euro. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-akkuża mhux magħrufa f'kawża firmata minn Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija li bħala fost l-iktar f'dati ta' Simon Buzutti li nataw ix-xogħol marbut mal-kawża li Rosette Take bħala Segretarju Ġenerali fetħet kontra il-Kummissjoni Elettorali. Din il-kawża saret anki jekk fil-bidu Simon Buzutti qal li ma kellux problema bl-investigazzjoni tal-Kummissjoni Elettorali. Hemm investigazzjoni għaddejja dwar il-Partit Nazzjonalista u dwar il-Partit Laburista quddiem il-Kummissjoni Elettorali. Aħna ħan niddefendu il-każ tagħna u m'għandna xejn x'naħbu. Il-Kummissjoni Elettorali għandha s-saħħa tinvestiga dan il-każ permezz tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti li kienet approvata unanimament f'din il-leġislatura wara li l-Gvern imbotta l-qudiem f'passi bla preċedent favur it-trasparenza. Iżda minkejja li vvota favurihom fil-Parlament, il-Partit Nazzjonalista għamel minn kollox biex ma josservahomx fit-tmexxija finanzjarja tiegħu. L-iskema tal-invoices sigriti mhix l-unika waħda li ħaddem il-Partit Nazzjonalista biksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti jew l-ispirtu tagħha.